referenza għall-artiklu li der fl-Orizzon dwar l-aħħar statistika li ħarġet l-Eurostat dwar li nofs il-ħaddiema tiġu kkuntattjati wara l-ħinijiet tax-xogħol, il-ġo okkażjoni nirċievit diversi ilmenti u da aktar ma qed jgħaddi żmien iktar qed jiżdiedu dawn l-ilmenti. Ilmenti li l-ħaddiema qed jgħidu isma' vera li qed naħdem mid-dar, però iktar ma jgħaddi żmien, iktar min iħaddem qed jitlob ċertu tasks jew xogħol li kanki wara l-ħin tax-xogħol, twieġeb l-emails jew tirrispondi t-telefon jew ikun hemm bżonn xi informazzjoni u da dejjem qed jitwal il-ħinijiet tax-xogħol. U għalhekk il-ġew okkażjoni fuq dawn l-ilmenti kienet ġa prevediet li qed jiġri hekk tantu hekk li ħriġna proposta għal budget fej fija għadna li meta bniedem, meta ħaddiem qed jaħdem mid-dar, il-post fejn ikun qed jaħdem għandu jiġi kkunsidrat bħala l-post tax-xogħol biex il-kundizzjonijiet kollha, il-benefiċċji u dak kull ħaġa li hemm fil-post tax-xogħol tiġi estiża għal post fejn jkun qed jaħdem. Vera li jkun qed jaħdem id-dar, imma dak il-ħin meta qiegħed fuq skrivanija, meta qiegħed qed jagħmel xi ħaġa mid-dar, dik il-kantuniera, dak il-kamra li qed jaħdem minnha, dak ikun estensjoni tal-post tax-xogħol, dak huwa l-post tax-xogħol tiegħu. U allura l-kundizzjonijiet kollha, inkluż il-ħlas ta' sara, il-ħlas ta' kundizzjonijiet, il-ħinijiet tax-xogħol l-40 siegħa għandhom jiġu protetti skont il-liġi. U dawn l-elementi qed jagħtu raġun lil Workers Union u dejjem qegħdin jiżdiedu għax ħafna ħaddiema qed jgħejjew jiżidu dejjem qed jiżdied il-ħin u jitwal il-ħinijiet tax-xogħol u dak li xi ħaġa li għandna din id-dinja ġdida tax-xogħol li nixtiequ noħolqu li tkun bilanċ bejn il-ħajja u l-ħajja lavorattiva m'għandix tiġi qatt ħaġa waħda fejn il-ħajja privata tiegħek u l-ħajja tax-xogħol ikunu l-istess soġġett għax inkella is-saħħa mentali tal-ħaddiema iktar ħajbatu u iktar ħajtwalu. Ġifieri iva aħna din nirċievu ġivejna diversi u iktar ma qed jgħaddi żmien iktar qed jiżdiedu dawk l-ilmenti mill-ħaddiema. U għalhekk il-ħtieġa li teleworking, il-remote working kollu għandu jiġi din id-dinja tax-xogħol għandha tiġi regolarizzata.